Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li żieda imposta minn dan ix-xahar fuq il-prezz tal-fuel m'għandax taqsam xejn mal-kriżi fil-Libja u r-rata tal-kambju. Qal li f'pajjiżna m'hawnx trasparenza fil-mod kif qed jinxtara ż-żejt u l-Awtorità Maltija riżorsi qed isservi ta' pupazz f'idejn il-Gvern. Il-Prim Ministru jekk iridna nibdew noħduh bis-serjetà fuq il-kwistjoni tal-fuel, irid jispjega il-punti kruċjali li ħareġ dalgħodu l-ġurnal kulħadd. U x'qal il-ġurnal kulħadd? Qal pratikament li ż-żieda fil-prezz tal-fuel kienet id-doppju ta' dik illi kellha tkun. F'intervista fuq One Radio, Joseph Muscat tkellem dwar is-sitwazzjoni fl-Air Malta. Huwa qal li l-Oppożizzjoni mhux se tkun kompliċi mal-Gvern li għandu l-intenzjoni jkisser u jdaħħal f'ħajt il-linja nazzjonali tal-ajru. Joseph Muscat qal li l-Gvern irid jorbot lill-Oppożizzjoni biex ma toħroġ xejn mill-informazzjoni li tirriżulta fl-Steering Committee dwar l-Air Malta. Fil-verità, il-Gvern qed jixxekkel lili bħala kap tal-Oppożizzjoni u qed jixxekkel lill-Oppożizzjoni milli tagħmel u taqdi id-dmir kostituzzjonali tagħha. Jien u laqqas sħabi aħna maħna se niffirmaw l-ebda tip ta' ftehim illi idaħħalna kompliċi mal-Gvern min se niffirma xejn illi jagħmilli sarima maħalqi biex ma nkunx nista' ngħid lin-nies x'qiegħed jiġri fl-Air Malta. L-irwol li qdiet l-Air Malta fis-sitwazzjoni li żviluppat fil-Libja tat prova li mhijiex kumpanija bħal l-oħrajn, imma hija strateġiku mhux biss għall-ekonomija ma wkoll għas-sigurtà tal-pajjiż għal Joseph Muscat. Joseph Muscat esprima s-solidarjetà tiegħu mal-ħaddiema tal-Air Malta u kritika l-amministrazzjoni ta' din il-korporazzjoni. Il-mexxej Laburista faħħar id-deċiżjoni tal-MEPA li approvat proġett biex inaqqas l-arar, iżda rremarka dak li qalulu l-esperti illi l-ilma miġbur b'dan il-proġett se jispiċċa kollu fil-baħar.